L-inkjesta dwar il-każ ta' Capital One se tkun estiża b'xahar wara l-Gvern laqa talba tal-imħallef emeritu Joseph Camilleri biex il-bord ta' inkjesta kompost minn 3 ex-imħallfin jingħata iktar ċans biex jinvestiga. Din inkjesta ssejħet fid-9 ta' Ottubru tas-sena li għaddiet wara artiklu fil-Malta Today intitolat Money Laundering Investigation was not pursued when Fennek Adamy's name cropped up. F'dan l-artiklu semma kif l-awtoritajiet Olandiżi talbu l-għajnuna tal-Pulizija f'Malta f'investigazzjoni kbira dwar ħasil ta' flus, iżda xi raġuni l-investigazzjoni waqfet ħeżrem wara li tfaċċa isem Beppe Fennek Adamy. Fennek Adamy kien direttur ta' Baltimore, fiduċjarja ta' Capital One, il-kumpanija fiċ-ċentru tal-investigazzjoni mill-iktar serja. Fi stqarrija l-Ministeru għall-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali spjega li l-imħallef Camilleri, bħala ċermen tal-bord ta' inkjesta, talab lill-Prim Ministru biex minflok din il-ġimgħa kif oriġinarjament skedat l-inkjesta titlesta 4 ġimgħat wara, bilan li l-bord ikun jista' jwettaq l-inkarigu tiegħu bl-aħjar mod possibbli. U l-Gvern laqa din it-talba.